l-aħħar breakfast show, overwhelming. Ma stennejtx dan ir-respons. Kienet din ir-reazzjoni tal-preżentatur Joe Tanti, mumenti wara li temm l-aħħar breakfast show tiegħu fuq One Radio li markat it-tmiem ta' impenn bla preċedent ta' kull filgħodu għal dawn l-aħħar 12-il sena. 12-il sena ta' ħidma u suċċessi li matulhom stqar kif lil mill-politika ma' kull programm tal-MDM iżjed kemm ir-radju huwa importanti u effettiv għan-nies. Tkellem dwar storja partikolari meta tiju ta' tifla ta' 6 snin li kienet marida serjament kien marfuqu u talbu biex jisemmiha waqt il-programm bilan li nisseld bissima fuq wiċċ kejkna qabel tidħol għall-operazzjoni serja ħafna. Int IBG għaw xi 3 wara. Għalli, għatlu, alright, dik id-dedek għamaret, għalli, it-tifla mietet. It-tifla u jena xokkjajt ruħitota, għalli zom, għalli it-tifla kienet marida. Konna nafu, mietet waqt l-operazzjoni. Għalli ma l-isba ħagġaji, illi din it-tifla b'dak lu ġiħ kollu l-kienet għaddeja bil-marda sfortunatament li kella, kif samatna nsemmuha, kif semmejta jintbismet u dik kienet l-aħħar ħaġa li għamlet qabel ta' għall-oppju u daħlet għall-operazzjoni u mietet waqt l-operazzjoni. Allora, il-ġenituri tagħha u dat sijuha u ta' l-aħħar ritratt tagħha u tagħha titbissem. Il-preżentatur maħbub minn bosta ħadna lura 12-il sena. Qal li jassemja li ta' One, dak iż-żmien Super One, l-introduzzjoni tiegħu fuq ir-radju kienet xokkanti, kif in-nies raw bidla radikali fl-istil. Fil-programm li marka tmiem tal-karriera tiegħu fuq ir-radju, flimkien mal-preżentatur li sejħu postu Noel Camilleri, qal li jinsab sodisfatt bl-għażla tal-kap ta' One Radio Clint Bajjada u jemmen li l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista għandu futur sabiħ jistennieh. Noel Camilleri, konxu miż-żarbun kbir li għandu ximla, qal li qed iħares lejn din l-esperjenza b'entużjażmu. L-issue li tfaċċa Joe Tanti fil-bidu biex over wara il-persuna li kienet qed tippreżenta l-breakfast show, naħseb qed inħossha jiena llum il-ġurnata. Joe Tanti huwa persuna assoċjata mal-breakfast show ta' One. Allura għandu ħafna segwaċ, ħafna listeners li jkunu qegħdin simgħu filgħodu. Issa jmislili. Preparat, lest, kollox lest, nisperaw li imur kollox sew ħanajdu. Joe Tanti huwa missier ta' 5 tfal u b'emozzjoni stqar li ma gawda lil ħadd minnhom hekk kif dejjem kien jitlaq mid-dar fl-4 ta' filgħodu. L-iżarwelt tal-preżentatur huwa ċkejken Andrew li għandu sena u nofs u lil Andrew Joe Tanti ħalef li gawdih. Irrid inkun hemm biex ngħidlu bonġu, irrid nieħu breakfast mal-familja, xi ħaġa li ma nagħmilha 12 sena. Oh, I'm looking forward għal dik il-ħajja.